F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Laburista, Robert Abela kompla jipprova joħloq l-illużjoni li f'pajjiżna kollox miexi fuq ir-rubini minkejja li l-gvern tiegħu jinsab mifni bi skandli ta' korruzzjoni u ġlied intern. Abela sostna li f'Malta għandna nfurzar b'saħħtu ferm anke jekk il-korp tal-pulizija bħalissa qed jaffaċċja sfidi kbar kemm problemi fuq riżorsi u kif ukoll fuq każijiet sfortunati bħalma rajna din il-ġimgħa. Abela kompla jiddefendi u jfaħħar il-ħidma tal-Kummissarju Angelo Gafà, l-istess Gafà li baqa' ċass quddiem każi ta' korruzzjoni serjissimi. Dan apparti nuqqas ċar li wera rigward il-qtil ta' Nicolette Girxi, il-mara Maltija li nqatlet anke ftit jiem qabel, għamlet rapport mal-pulizija li l-eks sieħeb tagħha u l-allegat qattil Edward Johnston kien jinsab Malta. Fatt li skopritu istess, anke il-pulizija kien informaħħom li kien ser jagħmel hekk. Johnston innifsu f'korrespondenza bil-miktub. Rajna ħidma mill-korp tal-pulizija b'saħħitha ħafna nsellem il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà flimkien mat-teams tiegħu tal-mod dedikat u strutturat li bih qegħdin jaħdmu. Robert Abela kif ġie mistoqsi dwar it-triq il-qudiem għall-Partit Laburista sostna li dan hu żmien eċitanti, anke jekk kulħadd jaf li fil-Partit Laburista is-sitwazzjoni hija waħda tal-biża'. Robert Abela jisfrutta l-karigi tal-Istat biex jipprova jeħles minn ċerta nies fil-partit tiegħu kollox għal skapitu tat-taxxi tal-poplu Malti u għawċi kollu. F'botta diretta lil dawk tal-klikka ta' Muscat, Abela sostna li jemmen fit-tiġdid minkejja li jdeħ jinsabu marbutin tant li flok jiġġeddet reġa' dar lura għal Rosjen Kutajjar u Jason Mikallef. Iżda b'mod timidu Abela spiċċa jixħet il-botti fuq il-medja tal-Labor biex jitfa' pressjoni fuq dawk li jridu jqaxtuh il-barra billi jipprova jġibhom jidhru bħala nies antiki u li diġà servew il-ħin tagħhom. Huma ġimgħat importanti daqs kif kienu wkoll il-ġimgħat li għaddew, però huma sbieħ, jiġifieri jien nemmen ħafna fl-importanza ta' tiġdid, jiġifieri li minn żmien għal żmien partit politiku, moviment, partikolarment meta qiegħed fil-gvern, trid iġġedded lilek innifsek anke biex tibqa' rilevanti fil-kuntest tal-Partit Laburista. Abela għalaq billi saħaq li fil-Labor għaddej kollox tajjeb u f'intervista ta' aktar minn nofsija ma semma xejn għal fatt li għandna Ministeru tal-Intern qed jereq bi skandli kbar u falliment ta' sistema. Il-mod ta' kif ċeda fil-konfront ta' Rosjen Kutajjar, il-ġlied intern fil-Labor li qed iħalli reperkussjonijiet kbar fuq il-pajjiż u s-sitwazzjoni ġenerali xejn sabiħa ta' pajjiżna. Dan ikompli jikkonferma kif Robert Abela m'għandux idea x'qed iħoss il-poplu u issa li tilef kull sens ta' poter fil-Labor qed jagħmel li jista' biex jibqa' relevanti quddiem l-inkompetenza tiegħu u tal-gvern.